Alla ġija ċ-champion tiegħu. Kliem l-ex-boxer Mike Tyson f'reazzjoni għall-aħbar li l-leġġenda tal-boxing Muhammad Ali miet fl-età ta' 74 sena. Ali mhux biss kien boxer mill-aqwa, iżda kien ukoll bniedem ta' ispirazzjoni għal ħafna b'waħda mill-iktar kwotazzjonijiet magħrufa tiegħu tiqpa' dik meta qal li min mhux kuraġġuż li jieħu riski f'ħajtu ma jikseb xejn. U wara karriera fejn kiseb ħafna, dan l-aħħar saħħtu komplit sejra lura. Tant li fl-aħħar jiem kien rikoverat fl-isptar ta' Phoenix minħabba problemi respiratorji. Dwar Muhammad Ali tkellimna ma' Vince Bongailis, Malti li għamel karriera fil-boxing fl-Ingilterra u l-Italja. Illi Muhammad Ali kien majjat, ovvjament, ġal-Amerika wieħed mill-idolu u ħolqot il-heavyweight li ma tkunx daqshekk il-fight tkun daqshekk slow. Ġifieri meta tara middleweight u super welter tarom dawk li kollu għaddejjin bis-sistema ta' continu, sparring għaddejjin, punchings continu. Muhammad Ali kien heavyweight u kien ħalli atmosfera il-ħin kollu kontinu man-nies. Darba waħda deskriva lilu nnifsu bħala Elvis Presley tal-boxing u l-iktar tattika li jibqa' magħrufa liha Muhammad Ali hija dik marbuta mal-moviment tas-saqajn. Kellu il-footwork tiegħu li kien ħareġ storja li min jaqra sewwa fuq Muhammad Ali u jaf l-istorja tiegħu huwa persuna illi ħalla qabilta kbira fuq karriera ovvjament ġal-Amerika. Ali rtira minn fuq ir-ring fl-1981. Bongailis jgħid li waħda mill-iżjed affarijiet li spikkaw fil-karriera ta' Ali kienet li naddaf l-isport tal-boxing. Natfu fl-sens li il-boxer li huwa ta' karizma, anka l-pubbliċità tiegħu meta kien jitkellem kontra l-avversarju tiegħu kienet tkun aggressivi ma kienet tkun polite, ma kienx tkun street fighter low. Dik għalija li hija personali tani x'nifhem fil-ħajja u tallimt minnu ħafna bħala disċiplina wkoll. I'm the real champion. I told you, I'm the champion of the world.